Il-grupp Tikka Banda qed titella produzzjoni bl-isem ta' Ġaħan18. Din il-produzzjoni se tkun tinvolvi logħob għat-tfal, mużika interattiva kif ukoll ħafna komiċità. Dan l-ispettaklu ser ikun programm interattiv dedikat l-it-tfal bejn it-3 u l-10 snin. Permezz ta' dan il-programm ser ikunu qed jesploraw diversi pajjiżi Għarab flimkien ma' Ġaħan. Dent News tkellem mad-direttur ta' din il-produzzjoni Justin Formosa fejn spjegalna x'ser ikun qed jiġri f'dan l-ispettaklu ta' 30 minuta. Ħajkun proġett li ser idur ir-reġjuni ta' Malta, l-5 reġjuni ta' Malta, inkluż Għawdex, se jkun il-karattru ta' Ġaħan imma b'differenza bil-fares u bl-istupidaġni ta' Ġaħan ħankunu qed induru il-pajjiżi Għarab. Qabel dan il-proġett żorna 5 kejjel ta' reġjuni differenti fejn morna nagħmlu workshops u nuru l-tfal tal-iskejjel primarja kif jagħmlu strumenti minn materjal riċiklat, dorna lokalitajiet differenti fejn ser inkunu qed inħejju dana il-proġett. Tkellimna wkoll mal-karattru ta' Ġaħan fejn tagħna spunt mill-karattru tiegħu. Jiena qiegħu biex inferraħ l-itfal kollha u nsiru nafu daqsxejn iktar f'pajjiżi Għarab. Tajjeb, ħanieħdu gost mal-banda kollha u intom nistidinkom it-tfal kollha li qed tarawna tiġu mal-ġenituri kollha tagħkom u min jieħu ħsiebkom tieħdu gost magħna u mat-Tikka Banda. Il-produzzjoni Ġaħan18 se tkun qed issir fl-ewwel ġimgħa ta' Mejju f'diversi lokalitajiet differenti fosthom Bormla, il-Mellieħa, Ħallija, Ħall-Qormi u Għawdex.